Jum il-missier u jum ta' ċelebrazzjoni li jmur lura għas-sena 1508, jum li ma jiġix ċelebrat fl-istess ġurnata madwar id-dinja kollha lix huma ħafna l-pajjiżi fosthom l-Italja li ċelebraw jum il-missier fit-19 ta' Marzu fil-festa ta' San Giuseppe, dan filwaqt li ħafna pajjiżi ċelebraw dan il-jum li jonora lill-missirijiet u jfakkar l-importanza tal-missirijiet fis-soċjetà fit-tielet ħadd ta' Ġunju. Interessanti il-fatt li dawn iċ-ċelebrazzjonijiet f'Malta ġew introdotti minn Franz Said li kien jippreżenta programmi ta' tfal fuq ir-radju. Bl-ewwel darba li dan il-jum kien imsemmi f'pajjiżna jkun f'Ġunju tal-1977. Matul il-jum tal-ħadd kienu ħafna dawk li għażlu li jqattaw iktar ħin mal-missirijiet tagħhom boħut jiċċelebraw dan il-jum bikla speċjali f'nofsinhar flimkien ma' dawk li iktar eżiż għalihom. Dawk li għandhom missierhom f'xi dar tal-anzjani jagħmlu appunt li jżuruhom u jqattaw magħhom dan il-jum iddedikat lill-missirijiet. L-istess jagħmlu dawk li missirijiethom bħalissa jinsabu rikoverati l-isptar. Jum il-missier inissel diqa għal dawk li tilfu l-missirijiethom u bħallhom ħafna jselmu il-memorja ta' missirijiethom fiċ-ċimiterji billi jpoġġu fjuri fuq il-qabar tal-iżiż tagħhom. Jum li fih ma nistgħux ma niftakrux ukoll f'dawk il-missirijiet li tilfu l-uliedhom u li għaldaqstant dan il-jum ma jnissilx memorji sbieħ għalihom. Jekk dan il-jum inissel diqa f'dawk li tilfu l-missirijiethom, żgur li nissel ferħ għal dawk li illum saru missirijiet għall-ewwel darba. Dan il-jum għandu sinifikat doppju għal dawn il-missirijiet li se jħadnu f'idejhom għall-ewwel darba lill-ewwel wild tagħhom. Jum speċjali wkoll għal dawk li għażlu li jkunu missirijiet wara li fosterjaw jew adottaw.